Il-Bord għal-Relazzjonijiet tal-Impjiegi għaddej diskussjonijiet biex ir-rappreżentanti tal-ħaddiema u ta' min iħaddem jaslu għal proposti dwar kif tista' tissaħħaħ l-implementazzjoni tal-liġi tax-xogħol preżenti li tħares l-ugwaljanza bejn il-ġeneri fil-pagi. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru għall-Ugwaljanza Elena Dalli sostniet li l-Gvern huwa kommess li jassigura li l-kunċett ta' paga ndaqs għal xogħol tal-istess valur jitwettaq fil-prattika u mingħajr eċċezzjonijiet. Spjegat li l-aħħar ċifri ippubblikati mill-Eurostat li juru li hemm differenza ta' 11% fil-paga li jieħdu in-nisa u l-irġiel f'pajjiżna huma riflessjoni ta' żieda fin-numru ta' nisa li daħlu fid-dinja tax-xogħol. Nisa li qabel il-miżuri li introduċa il-Gvern fosthom dik ta' childcare b'xejn ma setawx jitlu fis-suq tax-xogħol. Qegħdin narraw li aktar ma qed jidħlu nisa fid-dinja tax-xogħol, aktar din il-gap bejn il-pagi qiegħda tiżdied. Issa dana m'għandux ikun għaliex la jekk għandek ftit nisa jaħdmu laqas jekk għandek ħafna, għaliex il-liġi ta' ħafna snin ilu tajt illi kull persuna relevanti jekk hux mara jew raġel għandha titħallas skont ix-xogħol illi tagħmel. Il-Ministru Dalli spjegat li minkejja il-liġijiet għatawn sitwazzjonijiet ta' differenzi fil-pagi għabbażi ta' sess. Diġà kellna każ li ġie investigat u l-instab illi il-mara illi kienet qiegħda taħdem ma' 4 kollegi oħra tagħha sabet fil-fatt qiegħda titħallas ħafna inqas minnhom għal sempliċi fatt illi hija mara fil-fatt tagħmel l-istess xogħol u l-Kummissjoni għall-Ugwaljanza qalet illi din il-mara għandha titħallas aktar. Allura jrid ikollna dan il-makkinarju, jrid ikun hemm aktar trasparenza fil-pagi u ssir din l-evalwazzjoni ħalli fejn hemm din it-tip ta' diskriminazzjoni tkun indirizzata. Il-Ministru qalet li d-Dipartiment għax-xogħol u Relazzjonijiet Industrijali se jissaħħaħ bl-ingaġġ ta' iżjed spetturi tax-xogħol biex jiġġieled din id-diskriminazzjoni. Dan hekk kif id-distak fil-pagi bejn in-nisa u l-irġiel huwa mistenni li jkompli jikber minħabba iż-żieda tan-nisa fis-suq tax-xogħol.